Stħarriġ tal-Unjoni Ewropea magħruf bħala l-Eurobarometer juri li l-Maltin għandhom fiduċja qawwija fil-gvern u fl-ekonomija, dan f'livelli li huma ferm ogħla mill-medja fl-Unjoni Ewropea. Dan l-istħarriġ isir madwar il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea huwa maħsub biex jagħti stampa ċara ta' dak li jkunu qed iħossu ċ-ċittadini Ewropej. Hemm żewġ kelmiet li jiddeskrivu dak li jħossu l-Maltin: fiduċja u ottimiżmu. Anke jekk ngħixu f'ambjent politiku missielet, 58% tal-Maltin iddikjaraw b'mod ċar li għandhom fiduċja fil-gvern. Fl-Unjoni Ewropea l-livell ta' fiduċja huwa biss ta' 34%. Sansitra 61% tal-Ewropej qalu li ma jafdawx lill-gvern tagħhom. F'Malta huma biss 26% li qalu li ma jafdawx lill-gvern. Meta mitluba jgħidu x'jaħsbu dwar l-ekonomija tal-pajjiż, 85% qalu li jemmnu li l-ekonomija hija totalment tajba. Fl-Unjoni Ewropea huma 49% biss li jemmnu li l-ekonomija tagħhom sejra tajjeb. Il-Maltin li diġà qalu li l-ekonomija tagħhom sejra tajjeb, sansitra jemmnu li tista' żomm l-istess ritmu jew anki jmorru aħjar. Fil-fatt huma 3 minn kull 4 li jemmnu li żmien li ġej se jibqgħu sejrin tajjeb jew imorru aħjar. Mitluba jgħidu li huma l-aktar temi li jħasbuhom, il-Maltin isemmu l-immigrazzjoni u s-settur tal-housing li llum il-gvern ipoġġih fuq nett tal-aġenda tiegħu. Fil-fatt, b'investiment ta' miljuni kbar, għaddej proġett ta' housing soċjali li se jipprovdi mijiet ta' residenzi. Il-gvern bidel ukoll is-sussidju tal-kera f'benefiċċju bilan li aktar nies ikunu mejjuna. Is-setturi tax-xogħol, l-ekonomija, is-saħħa, l-edukazzjoni u t-taxxi huma fost l-inqas li jħassbu lil Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.